Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Il-fazzjoni tal-Blue Heroes fil-Partit Nazzjonalista baqgħet maċċettax lil Michael Piccinino bħala wieħed minna u wara li jużawh meta kellhom bżonn qed jiġi kkunsidrat pjan biex fix-xhur li ġejjin iqaċtuh minn postu, jiġifieri mill-kariga ta' Segretarju Ġenerali tal-Partit. Wan News infurmat li minfloku jixtiequ jħajru lill-eks deputata nazzjonalista Martes Portelli li attwalment hi l-kap eżekuttiv tal-Kamra tal-Kummerċ biex tassumi dan ir-rwol mill-aktar importanti fil-ġerarkija ta' tmexxija tal-partit. Sorsi affidabbli qalulna li wara dan il-pjan biex jitneħħa Piccinino hemm is-soltu idejn tal-fazzjoni tal-establishment nazzjonalista. Din l-istess fazzjoni li fl-aħħar jiem sforzat lil kap Bernard Grech biex jagħmel reshuffle fix-Shadow Cabinet fejn b'mod partikolari tneħħa l-qasam tal-intern minn taħt ir-responsabbiltà tad-deputat Joe Giglio. Mhux magħruf jekk fikla f'lukanda ewlenija li One għandu konferma tagħha bejn Claudio Grech, Paul Borch Olivier u Ivan Camilleri, l-ex ġurnalista Times li kellhom ikeċċuh bil-fors wara ħafna reżistenza, kienx diskuss ukoll is-suġġett ta' tneħħija ta' Piccinino. Jirriżulta iżda li kien fil-perjodu wara din l-ikla li qabad jiċċirkola sew l-għajdut fil-Partit Nazzjonalista f'dan ir-rigward. Michael Piccinino kien ħal kariga flok Francis Zamid-Dimek bittama li l-Partit Nazzjonalista jidher li qed jagħmel xi tiġdid. Dan wara perjodu fejn il-partit kienu qed jesperjenzaw qatt ta' riżenji ta' uffiċjali minn karigi varji. U sigrit magħruf iżda li Piccinino baqa' dejjem fid-del ta' dawk li jużawh biex fil-mument li kellhom bżonn mela toqba anka jekk ipprova jagħmel minn kollox biex juri li wieħed minnhom. Fosthom billi permezz ta' Paul Borch Olivier indieħes fil-Casino Maltese tal-Belt jew il-Każin Malti kif inhu magħruf ukoll. Fl-istess ħin il-preżenza ta' Zamid-Dimek fid-dar ċentrali baqgħet xorta waħda konsistenti bil-vettura tiegħu spiss tkun ipparkjata barra b'mod evidenti. Il-Blue Heroes b'deputati bħal Carola Aquilina u Beppe Fenekadami fuq qudiemnet ftit li xejn jirrikonoxxu l-awtorità li suppost għandu Piccinino dik li meqjusa bħala t-tieni l-aktar kariga importanti fil-partit. Kariga li assumewa nies li fil-partit meqjusin seniors bħalma kienu Joe Saliba, Austin Gatt u Lawrence Gonzi u din waħda mir-raġunijiet li qed jissemmew għal xiex għandu jinbidel Piccinino fix-xhur li ġejjin. Il-pjan bħalissa u li tajrulu rasu wara l-elezzjoni tal-Parlament Ewropew ta' 8 ta' Ġunju li ġej. Wan infurmat li biex jagħmlu din il-mossa diġà bdew jissemmew xi ismijiet u kien hawn fejn feċ isem Martes Portelli. Mhux magħruf iżda jekk din il-mossa u x'jarawha f'iżolament jew xi manuvri oħrajn. Iżda riċentament Piccinino għala aktar minn daqqa politika waħda internament. Saħansitra spiċċa maqbud f'nofs il-ġlied tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista ix-xahar li għadda fejn 4 membri qrib il-kap spiċċaw jirriżenjaw en blok. Din ukoll waslet għal kritika fil-konfront tiegħu. Fil-fatt dawk li ma jriduhx qed jgħidu li bħala Segretarju Ġenerali kellu jġib laqda u mhux iżid il-konflitt.